1433 persuna benefikaw minn roħs fil-kera kif imħabbar fil-budget tal-2017. Bin-nefqa totali kienet ta' €132,424. Il-persuni intitolati kollha diġà rċivew il-ħlas żejjed li ħallsu u gawdew minn dan it-traħħis li sar biex titneħħa żieda. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid McKay għall-Awtorità tad-Djar mill-ewwel bdiet bl-impenn tagħha biex din il-ġustizzja tiġi indirizzata. U din il-miżura li minna gawdew iktar minn 1400 persuna, 1400 benefiċjarju li għal ħafna snin ħallsu aktar milli jifilħu gawdew minn din ir-reviżjoni. Jiena nemmen li hija miżura ġusta l-ewwel qabel kollox għaliex mhux qed titfa' lil kulħadd fl-istess miżien, iżda tħares l-aktar dawk bidħul baxx u hija miżura ġusta wkoll għaliex qed tħares l-interess ta' dawn l-istess inkwilini fil-futur. Kif tħabbar fil-budget tal-2017 b'riżultat ta' emendi fil-Kodiċi Ċivili dwar il-kera introdotti mill-Gvern ta' qabel fl-2009 ġie stabbilit li l-ammont minimu ta' kera ta' dar ta' abitazzjoni li għandu jitħallas japplika mhux biss għal postijiet residenzjali mikrija mis-settur privat, iżda wkoll għal dawk ir-residenzi mikrija mingħand l-Awtorità tad-Djar. Matul is-snin din il-parti tal-liġi tal-kera ġiet applikata b'mod awtomatiku u bekk postijiet ta' abitazzjoni mikrija mingħand il-Gvern kellhom il-kera tagħhom fis-sena aġġustata skont lanqas kera stabbilita bil-liġi fl-2010, 2013 u 2016 rispettivament. Din iż-żieda kienet iddaħlet minn gvern preċedenti mmexxi mill-Partit Nazzjonalista. Bil-Gvern ħad deċiżjonijiet li jsewwi dan kollu. Is-Segretarju Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdes qal li grazzi għall-impenn ta' dan il-Gvern il-persuni li ntlaqtu minn din l-ġustizzja ġiet imsewwija. Il-kirjiet l-antik jibdew jolew naqra u allura affettwaw ukoll anke l-kirjiet soċjali, l-kirjiet ta' dawk li jgħixu fil-housing estates. Sintendi kien hemm ukoll dak iż-żmien li nies li tkellmu li kienu ġew affettwati minn dik id-deċiżjoni u l-Gvern dellu iva li jirranġa din l-anomalija billi ta' lura l-arretrati kollha ta' bejn is-sena 2013 u l-2016. U allura l-Awtorità tad-Djar issa qasmet iċ-ċekkijiet kollha tal-arretrati li kellhom jingħataw u li kienu dovuti lil dawk il-familji li ġew affettwati minn dawk iż-żidiet f'dak il-perjodu partikolari.